Il-festival li fl-aħħar snin attira eluf ta' ammiraturi tal-mużika tal-passat lejn ir-raħal ta' Kirkop. Il-Kirkop Music Fest se jirritorna fit-tmiem din il-ġimgħa b'edizzjoni akbar minn dawk li għaddew. Mifrux fuq jumejn il-ġimgħa u s-sibt, il-festival din id-darba se jara sem ta' żewġ tribute bands rinomati internazzjonalment tal-li jinterpretaw is-suċċessi ta' żewġ gruppi kbar, Coldplay u The Beatles. Magħhom jinaqdu numru ta' DJs u preżentaturi popolari Maltin. Magħrufin fl-aħħar snin għal The 80s and 90s Music Festival, il-Kirkop Summerfest u s-seba' festival mħejji minn K-Music Events u s-Soċjetà Mużikali Sananard bl-appoġġ tal-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. Din is-sena l-organizzaturi ħasbu l-avveniment akbar mis-soltu u differenti minn edizzjonijiet preċedenti għax mhux se jibqa' fuq ġurnata waħda biss. Anke jekk soltu se jibqa' b'xejn, il-festival se jerġa' jikkontribwixxi għal karità u se jkunu qed jinġabru fondi bris il-ħidma sfiqa tal-organizzazzjoni Inspire li tispeċjalizza f'għajnuna lil dawk fuq l-ispettru tal-awtiżmu b'diffikultajiet profondi fit-tagħlim u baġir diffiċli. Fl-ewwel jum il-festival jippreżenta tribute band uffiċjali ta' Coldplay live in Technicolor, waqt li jieħdu semm ukoll id-DJs lokali Sharon, Zrinz, Sue u Ziggy. Is-sibt imbagħad il-sib imur lejn persuni aktar maturi fejn se jkun hemm tribute band oħra uffiċjali din id-darba tal-Beatles bl-isem The Fab Four. Magħhom jinaqdu DJs Alex Tonna, Alex Reflex Grek u Ryan Spiteri. F'kummenti waqt it-tnedija uffiċjali tal-Festival Mużikali, il-Ministru Owen Bonnici tenna li dan huwa ġest ta' solidarjetà. Aħna nappoġġjaw b'saħħitna kollha inizjattivi bħal dawn fejn għandek għaqda mużikali Maltija f'dan il-każ is-Soċjetà Mużikali Sananard ta' Kirkop illi qed tagħmel kunċert biex jinġabru fondi li jmorru għal għaqda non-governattiva oħra. Din hija espressjoni mill-isbaħ ta' solidarjetà. Allura nħeġġu lin-nies biex jattendu għal dan l-avveniment mill-isbaħ sabiex il-fondi li jinġabru jmorru għal Fondazzjoni Inspire. Ukoll din hija opportunità biex jiġi eżebit mhux biss talent barrani imma anke talent lokali li aħna nemmnu ħafna fih u rridu li jkomplu jimxi quddiem. Il-kunċerti jibdew mit-8 ta' filgħaxija fil-parkeġġ tal-Iskola Medja tal-Kulleġġ San Benedettu.